Tħabbru r-regolamenti li jirregolaw l-operat tal-istabilimenti tal-pet grooming u tal-istabilimenti tal-akkomodazzjoni tal-pet sitting u tal-pet boarding. F'konferenza tal-aħbarijiet, id-direttur tad-Direttorat ta' Trattament Xieraq tal-Annimali Joseph John Vella spjega li r-regolamenti qed jagħlqu toqob fir-regolamentazzjoni għal dawn l-operaturi u se jgħinu biex jitħarsu il-benesseri tal-annimali. Il-qafas huwa mhux biss illi jaraf dawn l-operaturi u jirregolarizzhom, però wkoll li jkun hemm metodu biex wieħed jista' jenforza u jieħu l-passi neċessarji fejn ikun meħtieġ. Barra minn hekk, dawn il-liġijiet ser jagħmlu a level playing field għall-operaturi li diġà joperaw fis-settur. Għall-ewwel darba se tidħol fis-seħħ liġi li tirregola l-operaturi tal-pet grooming u li tagħti serħan il-moħħ lill-pubbliku. Bil-liġi l-istabbilimenti tal-pet grooming iridu jkunu reġistrati mad-direttorat u għandhom xarejn żmien mill-pubblikazzjoni ta' regolamenti biex jirreġistraw. Ir-records tal-annimali jridu jinżammu għal tal-anqas sena u l-istabbilimenti jridu jkunu magħmra b'kameras tas-sigurtà bil-filmat jinżamm għal 10 ijiem. Is-Sur Vella spjega li hemm distinzjoni bejn l-akkomodazzjoni msejħa pet boarding u pet sitting għal klieb u l-qtates. F'pet sitting ma jistgħux jinżammu aktar minn 4 klieb u qtates għal mhux aktar minn ġimagħtejn, waqt li f'pet boarding jistgħu jinżammu aktar minn 5 klieb u qtates. Dawk li diġà qed joperaw għandhom jirreġistraw l-operat fi żmien 6 xhur u r-records tal-annimali jeħtieġ li jinżammu għal tal-inqas sentejn. L-annimali jeħtieġ ukoll li jitlaqmu u jinżammu taħt superviżjoni kontinwa u spezzjonati kull 4 sigħat. Id-Direttorat se jippubblika lista tal-istabbilimenti ta' pet grooming, pet sitting u pet boarding irreġistrati. L-istabbilimenti jeħtieġ li jitmexxew minn nies kwalifikati u li qatt ma nstabu ħatja ta' moħqrija tal-annimali. Irid ikun hemm tal-inqas persuna mħarġa fl-ewwel għajnuna għall-annimali. Bil-liġi se jiddaħħlu pieni ta' aktar minn 1,000 euro għal persuni li jiksru ir-regolamenti. Il-Ministru għad-Drittijiet tal-Annimali Anton Refalo u s-Segretarju Parlamentari Alicia Buġejja Sajd irrimarkaw kif dawn ir-regolamenti se jagħtu serħan il-moħħ lis-sidien tal-annimali li se jkollhom ċertezza li l-istabbilimenti fejn qed jieħdu l-annimali tagħhom se jkunu operati skont il-liġi.